Buonasera. Please. Good evening. Ja għaw ġdijd, inti għax għatmadelli l-rajtek għaw ġo? Le, jiena segretarja l-ġdida, Jani Kaspiteri. Għalli jista jkun, fejn jgħat l-uffiċċju tas-Sur Mas, tax minn mindu ġejt l-aħħar l-intervju nsejt fejn? Għax segretarja l-ġdijd, inti. Minn għaw tittaddi għara għanti s-Sur Mas. Isma, good luck, eh? Grazzi ħafna, mister? Xriħa, Robert Xriħa, l-allim tal-klassi 2B. Ismani, good luck għax sa tibda l-ewwel xogħol magħna. U good luck għax sa taħdem ma' Sur Mas. Ejja, jaqaw, s-Sur Mas xej sew? Ihimni, mhux mill-ħelwin, dejjem jispiċċa jattakka s-segretarju li kollu. Biex ngħidlek l-aħħar waħda li kellu kienet in-neputija tiegħi. U kellha titla' għax dejjela dejjaqa, qed tifhimni x'rid ngħid. Imma miegħi mista' jitkessaħ tax neżżu tnejn u malajr inġibu f'sensi jiena, naqbad, aqta' kif inġibielu rasu mal-iskrivanija. Imma grazzi talli għatli. Ara, ġejjer handyman ħanejdu jwaħdu x'anti s-Sur Mas. Marko, hu paċenzja wassal is-sunjarina sal-uffiċċju tal-ħed. Mela ħsibni l-paljett tiegħek li lew, jien għandix nagħmel ta'. Isma' jien twassala s'anti s-Sur Mas qabbadtek ta' mhux taħsel jaħġiġ kollu tal-iskola. All right ejja, għax jien ta' sur xrieħa. Xej xej, niskarta naqa' wkoll. Tlaqna hi. Grazzi sur xrieħa. Awguri. Good evening, guys. Kollox sew? Nimbaġġarna kulħadd hawn, jgħidu xe? Dan mer taħdejja mhux okej, naħseb ħadd fuq. Hu għalik! Ajjatlu bismu kemm minn pastasu mal-edukat. Kif tkellimni li le Kings, mgħid? Pastas intom minn għandek! U morħu! Oj, fejn taħseb li qiegħed hawn il-każin? Oh, għatnaħk jien kemm għandek paroli! Ħallu riħel da! U x'bek sibek tagħmel eh? Snienek nifqaħħom, Looking! U jkollok tibdilhom kollha tibilhom tal-plastik terġa'! Ser, għajdlu eh? Għax qed ibbeżżan illum! U jaqbilek tibża King! Ġino! Jaqbilek iġġib rajk bħal nies kellha mill-ewwel barra! Awajja kemm għandek paroli, King, gata! Ġino, it-tella li x'it-tempra! Esma' King! Qed tifera ġejb il-paroli llum, eh? Qed tlaqa taħħa da! Ġino! Aw! Barra! Awajja! Itlaq lil barra mura tis-Sur Mas u qabel ma tagħmel apoloġija qudiem kulħadd tersaq li x'iktar hawn. Awajja kien mhux hu beda! Daballi rasek il-barra, ejja, mexxi, titlaq! Awajja! Tpattija dej kien kien, tpattija dej fil-koma ħanek! U lilek ħammur intantalek naqa' in-neputija ta'. Sewwa tagħmel, sewwa tagħmel, ittantaw kif tkun hemm selli li għalija. Inżagħti! Għax qed itieħellu ma? Jaqgħu, it-telliqa telaq lewa rasu jew? Iva ser, eh? Wer wirn illum ta? Come on, Jockey, don't be so selfish. I was only joking with you, as always. Ejva,
Set qod taqbis għalih intu koll issa, eh? Ara hoj, ara ma tajjeċ man nisata, għaxin umalik, u taf kif nigran fak? Kondo! Dik it-fajla tijaj, una jgħat maħħa kam irrit. Hey, who do you think you are, eh? Dik diska tal Spice Girls, u xħan? Ii, kem kod nisfina fuq il-box, serjen? You, shut up! Iva, nafa dik il-diska teddi, tiċin kanta hilek jien. Dek ma kanta xej, għasta ma tlaka kitarra, u l-bis li għol għasir, ċeħmet kanta. Għawajja, sjeri, għasra ċalla da xej minn emmek u għamel bitċa tal-esin fosin et l-qolem, esek ċobsa emmin tajt. Isma, issa zejja, ta, niqfu, għaw, xtaqom, kullħat jibbu li għahatti, għoraw. Ġakondo lil-Meg, Whitney lil-Teddy, Spiro lil-Lola. Terence, u ġejno l-ġokondo, u jente t-tiprofa t-bulja lili, imma ħajarralek, ta' ġarankom, eh? Jaqaw, blajtu ċaħġa l-lum? Min taħsbu li jintom? Jiena? Jinte di lagana. Il-tifel ta' ta' komplik deb, eh? Ta' min il-tifel poġġi bil-eħden ta' ndek xorti ta' f-menu missiera, kudek paċ tejt ċuċati. Għara, l-lum tajtuni edeja. Mnalla, ta' għax ma' konċ l-estate ċej l-lum biex namel lezzjoni, għax il-soltu t-sfrattaw ili. Fim? Uħan s-sugġerilkom ma' t-tkeċċew x-lum. Għax jek ters u lejn s-sur mast l-uffiċju tijaw inkwit ħassibu. Ma' la' sewa, kjek jen l-esek ċabsa sjer. Biex laqqas ġejt preparat, biex ta' tamil l-enna l-lesen inti, laqqas konta se ta' bat tamil. Għaxa, avjo. Għawtkum. Iġi dinara? Janika, u kem għanta sem sabiħ? Muxi sem bis sem da sabiħ? Kollux. Iġi di tasal ħanara? Sur mastaw din il-signorejna lejk, wassalta jen. Ma tiċi plebi tal-li wassalta u? Ħalli jem t-istenna, xinġi dilli jen, indaħala. Nibqa nistennaw barra, mela jiexi għanni mala tijak. ċetta, Mendi, mandiċ manjeri? Ġamilaw, tek moġiċ biex nara li l-eksur mas. Jiena ġejtaw, għaxjina segretarja ġdida, u manjeri għandi, u aktar minnek u kol. Segretarja jie? Il-segretarja, għazel ta' bjonda, kif inħobbo mien? Għadni kif kont jien, nitċassaw, nerra li jien it-tratti zbiftaħ għafu l-laptop. U tidher iċċassaw, ta' u għahjar ta' laqħalqek, għax raqsek jien għal-informa xilak xi daqqa mal-mejda. Le, għandek żball, jien id-dipartiment batu li jitta biex nifirma jien stess u jien m'għamilt żbalji, all right, iffirmajta u naf minn is-segretarja. Mhux inti għandu żball, issa kamlu żball huma jien ma rtħolx fiha. Tista' tmuf! Jien is-segretarja l-ġdida issa hawn ha. Ħana ara xi trajl. Janika, guarda perché, o guarda per sì. Insomma, da sbal, hi. Jena, il-loħra rrit segretarja, mux li lek, tista tmur, aqbad kollox u itlaq. Inżeggek, mux immur, ha. Mela ma mmurx, jena segretarja issa, u jekk għamil ċifroġa, kula jent sul mast. Din is-skrifanija tiegħi? Ma jek kif ma tiġinix waħda tajbajt. Jekk inġidra sur mast. Parajn, tabbara zek lajk lassi u tlaqlem. U tajt mux ħani tlef xow bħal dan. Muntum, kellimti, għatlek din l-iskrivanija tijaj. U ejwa, poġġijem. Jena sewa għalu li ta' ma smajċejn affarijiet zbieħ fuqek. Xieġifiri? Iġifiri, jekk biħsibek tagħmel bħal ma għamilt lis-segretarji ta' qabli, għarralek m'għandekx ċans miegħi. Ħanħallejkom jien sur mast. Nawguralek ma' s-segretarja l-ġdida. Marko, isponam. Prova tgħidx kulħadd bil-biċċa xogħol li rajtaw ġew. Rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Ċaw għalejkom. Ċaw Marko, u grazzi tal-li wassaltni. Ċaw Nikita. Hello, Janika Spiteri speaking. How may I help you? Zoftet il-linja ta' ħanin għaddik ma' s-sur mast. Hawn is-Sinjura Borġ biex tkellmek.
Om dejtin qalet. Hello, good evening, Miss Bush. Buzjetta speaking. Xili? Bulli tittifel. U fej? L-skola? U għawġej l-skola. Ismaħaris, nafxit fisser tajin. Għax minn xi 5 minuti ilu law. Anki jien qed niġibu lid. Imma, ħalli f'idejja. Ciao ciao. Grazzi tal-informajtni. Aw, ġej, fej sej? Ġab li fil-lezzjoni? Ej, fej, ma naf kienk, imma jena tkeċċejt diġa apposta. Ħalli, immur fl-office ta' s-sormastu noqot naqbad naqma dik il-mazza, minn neputija ta' xriħa kienk. Ġej, nisma minni u tmurx lem. Sma mmurx kienk, jem vedu ta' bħal dikem. Ġej, parir ta' ħabib ħantik. Tmurx lem, għax jem ġew nbidlu l-affarijiet. Vera, naf xamlet kabritom zgur. Kabritom, kabritom. Il-segretarja nbidlet. U di li ġieti ġdida naqajek, kif naqbat najdlek. Naf! Mazza kbar mill-oħra di, kien kubbu għomba kull 5 minuti l-għan kitċessa. Isma minni ġin, di mux ta' minni ċajta maħħa, għax trabi li kollu. Ewejja kien kħalli fedeja di, dik inħolla bil-sini. X'tist najdlek, mel-amur ġinu, nawguralek. Tlatek jena kien, għamur nitfal qasba. Okay, Jay, Zayla. Catch it, Melissa, pass on. That's my brother, that's my clan, the Shumatsa, the Jay, oh, shh. Kitta, Melgusto. Kalli, Fideja, so, ma' sal-kalmu, jina. Aw, int kessa ħlu, int fejja taħseb liqija, te? Demini, kien. Għall-informazzjoni tijak, jina s-segretarja l-ġdida. Millu mill-qoddim, memx nejku kummedija u ġew fimt, isso qotim, ħan uħodlu k-dettalli, ħalli namillek il-rapport tal-li tkeċċej. Wow, xraport, u tibbintax, ta? Oh, team. Oh, well, Hulk. Oh, hey, the last one, Jay. Hey, Jay, no, King, Bujay. Process, King. And the report, that's a sweet gun, you main relief. Add the copy of the set, please. Da, da, da. It's at the PM, Chas. Test that move. Hey, the web, Kaldi, Mush, Hulk, Tabelzin, hey, oh, good. The band update, me, King. Nitkellmu fuq il-bullying. Sa fuq kollox. Tafux jitfisser bullying? Aw, xriħa, hej! Dax kien olla jdeħ xi ħadd mhux ġokondo. Possibbli ġokondo? Ma tafx jitfisser bullying? Le, ser. Ovvja jien nafux. Ma peress li jiena bravu f'kollox, m'inhiex beħsibni noqgħod ninħela b'dawn il-mistoqsijiet bla sens. Mela veru antipatku ta'. Puh għalik! Sewwa jagħmlu jaqbdu miegħek daw. U ma nistax nifhem, x'rat lek di jien lilek? Ara ser kif qed joħodha ma' ġokondo llum, miegħi qatt ma ħadta ser imma eh? Namillek jien. Mela, Spiru, għidli, x'i tfisser bullying? Bullying tfisser. Barri Ċiniż. Ser jiena ma nafx kif ma qabżitx witni, għax dik imdorrija. Fil-familja tal-barri. Unaħseb li anka jintaf xie fessir, għax kienet jippuntalek, xie zmini ilu sirri. Xandu x-jaqsam, tuba. Fejjitħol jaqsam sirri. Daħlu ġolħajt, mela. Eddej, lettej, tuba. Esma, deddek x-wahda ġobda b-burda u eddej, u ma traċa xem xta' deddi. Tista' tgħid li mill-lima parti jew xifer, ta' dik il-ħaġa kbira li għandek fuq onqok, ġibta di, li bullying huwa barri Ċiniż. Mela. Barri! Uwa bull! Sewa! Uwa ma t-meħiġ fuq di għax! Bussa, Mary, kompli, kompli. Mela. Ying! Uwa! Esem bieċ-Ċiniż! Bħalli! Ying, yang, ċin ċon, ċin willi, ċin kullaj. Allora tiġi! Bulli, ying! Barri, Ċiniż! Għabi, għabi, le? Proser, impressionanti!
Nidel li qed nagħmel improvement tajjeb u qed. Oh, da żgulli tidher li qed tagħmel progress. Poġġi bil-qiegħda u tkompli x'tgħid ċuċati. Ma nafx minn fejn niġġib waħda l-lerf. Ħasra qegħdina hawn ja ħasra, mhux Brussell. Ara jien ma minn qed naħla ħajti hawn ġew. Inti fa' miegħi ser hi u tara kif ma taħlix ħajtek. Biżejjed naqra Terence għax jgħidni. Bullying hija xi ħaġa ħażina ħafna. Ħafna ħażina. U sfortunatament issir, speċjalment fl-iskejjel fuq it-tfal. Jiġifieri anke aħna f'din l-iskola għandna ser. Ifhimni, mhux hekk saċċ, imma somma kważi tiġi bullying għax meta inti jew tajjat ma' xi ħadd. Jew ssawtu, jew tiksru, jew ġelojistki dak għad tiġi bullying allura. Allura meta naqbdu ma' dejtin u Ġokondo. Dak kif isser bullying? Ma' Ġokondo le, għax inti patku ħaqqu. Ej, bose, ibgħat li bil-posta, jiġifieri għalik, li xi ħadd isawtek u jħabtek ma' lockers, mhux bullying. Uwejja Ġokondo mhux niċċajtaw miegħek inkunu qegħdin. Ma mhux hekk saċċ jiġi bullying, ifhimni hawn ġew, intom kollha ħbib ta' veru. Sir, Teddy mentioned Dayton, what about him tonight? Tassew. Dak kif għadhom ma ġiex, mhux is-soltu dak kif għallija u jiġi tard, dak ġrallu xi ħaġa tajt. Vera, ser, ta'. U le, ejja ma nalarmaw xi rwiena, forsi ħa panċer jew waqfitlu l-karozza. Imma insomma, issa jaħ nkomplu bil-lezzjoni. Ara, irridkom tiftakru meta kont żgħar, jekk xi drabi ġejtux bullied. Ser, il-bullying anke fuq nies kbar fleta jeżisti, għax jiena niftakar il-missieri hekk kienu jagħmlulu fuq ix-xogħol. Mhux ovvja hi jiskun kollha pastizzi. O Terence ja ħasra. Dawn affarijiet serji u jsiru ta' spiss qegħdin. Laqgħet tgħid li inti noqgħod sir. U għal kollox noqgħod u jfimha. Grazzi kik, eh? Thank you, eh? Għalhekk ma tliġejhom meta tlikħammun mit-tant għan-nepotija, eh? Aha, għandek ir-rapport. Ara x'tagħmlu ta' morru għand is-surmas ta' l-uffiċċju ta'? Dan kif Gino għamillek rapport is-surmas mhux soltu għax inti tingwalami hawn. Le, le, ma s-surmas ma kellix ħesilkek, ma kellix problemi, għax dak bħas-soltu dak indawru kif irid. Imma ħaj, ma s-segretarja ġdejda li għandu problemi kbar kelli ta' King taf kif belatni u mill-ewwel faqqatu li ma wiċċi. Jiena lek kettilkom tispiċċaw titkeċċaw mill-klassi ta' barra sek lem. Kelli nagħmel hekk, nagħti eżempju b'Gino. Għalhekk u doħsieb għax tispiċċaw anti s-surmast u tfaqqaħulkom ma' wiċċkom. Ija ħjar kien hemm inti segretarju allura serħi. Kieku kuljum nitkeċċejn ħalli toqgħod tfaqqaħuli ma' wiċċi. Oħroġ xi ħaġa mhux ħamalla minn dak il-ħall. Dejjem l-istess! Li trid noħroġlok serħi, li trid! Ieqaf daqsxejn, fimt, ieqaf! Mela, Gino, konna qed nagħmlu lezzjoni aħna. Fuq il-bullying, eżattament kif kont qed tagħmel int qabel keċċejtek il-barra. U isma, tista' tgħid li xtaq int illum. X'ejba tagħdek hekk! Malda qatt jagħtini xi ħaġa daqs kemm muqammil, dal-ħadd ma jagħti, naħseb anke meta joħorġu hemmhekk jitħallas. Daqshekk galantom jien Joker. Oj! Għedlu għalaqlu kik dax jekk naqsar jitkeċċa ħabba fih storja nagħmel jien. Alright, Rambo. Issa nurik minn Rambo għalilek, la nabdillek ix-xejb ta' wiċċek kik. Ġejno, ikkalma ftit, jien saqsejtek, jiġifieri xtaq. Għalfej bdejt tirreġixxi hekk l-ewwel, jiġifieri għalfej qed jiġipru hekk, għalfej. Ara, mhux ovvja kik! Jiena l-King ta' ġew l-ewwel ħaġa, le? U mbagħad dik ir-rebħa tal-karozzi, iktar u iktar ikkonfermajt ruħi bħala l-King, allura bil-fors tikbir li rasi kinku. Imma dawn l-affarijiet ma jistgħux isiru, mis-sema l-isfel, kulħadd l-istess. Wow, stenna da xejn, ġej kulħadd l-istess. Tajt minn is-sena aċċettajjen li toqgħod tgħid li hemm bħal Terence jien jew. Alla ħarsina bħalek ruħi, għandek raħa ta' makkarel fuqek, ja. Ommi ma. Vera, l-oni, ħeta. Għax alla ħares jena, bħal Ġokondo, eh? Għax kieku, naqbex ġo mortal, għan itlaf lajru miħaw, eh? Bix kontak. Iva, tuni ċans nispiega, għabel ma għodu tfajru ċuċati, ja ħasra. Superjur tfisser, ma unħat taħjar minn ħattijħor. Eh? Oh, oh, bsa t-infinta. Ġeċi superjur tal-mużew minn daw, ma t-infintax. Għara jenni xiexi bit maddi. Martirju sfieħ. X-superjuru, ġin, tabe għajnejk. Superjur tfisser. Mux aħjar, imma l-aħjar. Ej, fucking fimt. Iġviri, inti, superjur, għax inti kbar minna. Mel inti, jek musa taħ taħħa, ħat ispiċċat murħde jessur mast, minn fejġejt.
Ek mela. Seħan ikkalmaw. L-ogħal konna qed nitkellmu. Staqsejkom, jekk tiftakrux, meta kontu żgħar, ġieli x'kontu bullet. Spiru, inti meta kun żgħir. Ġieli kont bullet. U inti li laqgħod xi darba rajt intuġi pistola? Mela jiena xi bullet? Le, imma l-fejja ġiġri qed jien. Għalfejn x'għamilt ħażin? Spiru ġifieri meta kun żgħir, ġieli bbulijawk. Mela jekk l-orħej! Spiega li sewwa lili. Ara, sa fejn na fien, qatt ma ġejt imbuljat. Anzi, kienu jibżgħu minni, u għadhom jibżgħu minni. Ma nafx għal fejn, m'għandix idea. Għandhom naqra raġuni, dik l-apparenza li għandek speċjalment ċarek. X'għalda, eh? Il-qabbina tiegħi darba ddoq spir. Mela mhux bħal tiegħi, għax tix ma ddoq maġina tiegħi. Mela ħalejlek, l-orħi, jekk id-raġel erġejda, ħalli bid-daqqa l-intik, intellek fuq il-kap nar tal-knisja, minn flok il-qampela kbira. U hemm u mbagħad ma taqfx iddoq, porċi lek. Spiegħu, qed nagħmlu lezzjoni proprju dwar dan. Jiċċajta kien qiegħed Ġokondo. U inti għalaqlu Ġokondo għax bħal ġino tispiċċan tis-sur Mast. Mela, ejja ngħaddu għall-Majestà Laganà. Inti ġieli kont bullied? Jiena kont il-champion ta' dart, sir. Għax dejjem bull kont inġibhom u dejjem rebbien. X'għandhom x'jaqsmu dart, stupid? U anke lilek, bull l-għamluk ftit ilu. Sir, għajdilhom għax. Tassew, x'għandhom x'jaqsmu dart? Mhux għax dejjem kont nitfaħħhom inġibhom. Bull. Poġġi bil-qiegħda, buffu! Wasal dajt fl-aħħar kamin! Melin ġej. Good evening, sir. Ta' xiex lieb, eżem. Illum minn mhux se jqgħod bravu! Se nisparixxih, għax jiena Harry Potter, sir. Ha jibda jkummedja dalu ġej. Iddoqgħod kwiet għax nibdlek f'xadin. M'għandekx għalfejn tibdlu ruħi għax diġà xadin. Being so rude with our friends tonight. Għaxek irritux. If they kick your ass, you'll deserve it. So għaltlek, proset mek. Billi jiset proset, tafx għaltlu? Le, ma nafx għaltlu, lollipop. Imma xorta proset. Esma xrieħa ħalajtlek, ġmin. Ej, dlaqta bieċ għalda, għax ħazin ħajkola li, he? U inti, reħi toper. Testat bidlu fxuħħaġ għalda, he? Jina bil-meġi konti għaj kollox nistan għamil. Mala lajek tibdlux fiex kora zibel lil-Ġokondo. Forse jispiċal matab darbol dejjem. Ġokondo, daċet itik illum. Laħħal ċans antik. U nċek tamela u dabba li rasek posto, kajja. Sfrattajt li krasja deġej. In dreams, we enter a world that's entirely our own. U vera, in dreams, taħġ dejjem fil-ħolmeja dabba rasek. Esma, ma kax ma dajtin intu ġeju fuq kollox? Iva, ta' rajtu, kienet nitir fuq lassa ta' xkupa. Kas mitluf meja kalxejn aħli l-ħin qiegħed awġow. Mela, Zeppi, ejja nkomplu. Ftakar xi ħaġa. Ejwa ta' sjer niftakar xi ħaġa. Niftakar l-ewwel darba li kont mort fl-iskola primarja u semgħuni nitkellem taf kemm tgħidkom ejja sjer. Ma tihomx tor, Zeppe, għax anki hawn, l-ewwel darba li smajnik titkellem, tgħidx kemm tħaqna bik. Xejn demel! Għax taf tamellek lejlek għajt! Bħal momentilom fil-primarja! Mela xa momentilom, zir? Ejwa, sjer, stenna nara da xejn, ejja kemm inti maġġel! Għan kompli lek l-istorja! Niftakar sjer, kienu damu jitnej kubin jadaw, u għabżit li ċengajin! U battom jitnej tnej minnu, battom minn rasom jek tlajin, eżistom tnej kif naf jena, il-battom dawra bittej b-massieġijiet, u għallajtu mem lejl sħiħ, fil-ħodu sabu bil-portinar, minn dikinar law! Għatmotna jek bija jizjed! Ġifiri Ġokondo, jaqbillek tal-aqħal ek ma' Zeppi, għax lejl marbuta u taħmel. Ej, saħej, mux ta' min jibbulija ma' Zeppi, għax ħażin jisbicċa? Isma' sejr. Xi darba misna nipruvaw għadin jina u inti, orbotni ma' sodda u naraw xinġiri. Ji, aħda xej, lif pasta zaħtja, ma' jħolġuġ minn għal ek. Ej, għafnaqra. Int, bulċinet, jem wara.
Insomma, tejċe jen taċxet tuċċajta ma jħoġġuċ minħalek. Ajan għaddu għalik, Lola. Tiftakaxa ħagġa ma ta' kon zaħra? Ġieli? Kont bullid? Ija, serta, ma ta' kon zaħra domnu zaħafna d-dammi. X-dammi juma? Mil-inti taftila bid-dammi daqsi min jisimek? Oh, tidher you know how to play, għax ta' found out from the casino. Taħħajn, kem insibek? Fajni. Sulla gana. Tista tgħidilna min semmilek id-dammi lilek. Mhux Lola ser, ja ħasra, inti ħaġġenninni. Jien dammi qedtilkom mhux dammi ignorant. Well said, Lola Han. Kulħadd jaf li inti stupid. Kompli Lola hija jogħġbok. Eh, ser, u darba ratni ti fl-oħra bid-dammi fħal imeta kelli xi seba' snin. U jien fettilli ngħidilha biex ma tmux tikxifni ma' sħabi tal-iskola jew il-mużew. U din minn flok qabdet tibbuljani. U titlob li l-flus, inkella tikxifni. Et taraw, il-bullying kemmu ħażin. Iktaraw, iktaraw, mbagħad meta tispiċċa vittma bħall-ora miskina. Insomma, serta, ma talx bqajt il-vittma għax kelli kitarra tat-tojs u kissirtilha fuq rasa. Ejjek, mhux sewwa tama? Mhux hi, ser, għadet taqbad mi. U hekk malaj waqfet. Proset, eh, mela għandna l-Spiru, lil-Zeppi u lil-Lola mhux ta' min tiċċajta magħhom, m'għax tispiċċa ħażin. Witni. Inti ġieli kont bullied meta kont żgħira? No, serta, sa fejna fin I was never bullied. Ma kelli ħabba tiegħi li kienet bullied miskina. Mhux vera ser. Qed tikdeb. L-ewwel net ma naħsib li qiegħda tikdeb. U t-tieni net jekk forsi tiżlu qela xi gidba ma noħolix bi kbira għax il-lażmin twil tagħmilha mal-professur tal-gideb. Jiena dejjem ibbuljajt għal dik ser jekk ma tafx. As if, ħanini, ara ma temnuħx ta' all of you. Għaw xien tagħmel dejti? Le please issawtunix! Kollox ħanamlu ħatejduli! Mela toħlom jew! Aħbib! Mel intom! Sibkom xi ħadd ieħu! Tista' tgħidilna x'int tagħmel hawn tikkejt u mhux fi klassi? Għax qed nibżgħu ħwaġġ! Mela aħna tal-biża jew! Ibim li inti naqa'! Mhexi xi tibsa! Jekk ngħidilkom twiduni ma tgħidu xilħadd! Ejja, kollox sew! Faqqa! Għax xinu ġej l-iskola kien hemm tal-ġuventù! Għabdu ma tfajla u tħassawta. U jimmu għnejna. U ximmu għnejna, jirni xila taħra. Bajtem wahdi maħħom. Bdu jidu li newt. Mbat jidduni li. Ħajja buxu li kawazza. Mbat ċamil. Mbat, tajtom il-flus. U xawta sawtuni. Le, ekk imma ma nistax insomm il-weda dejtin. Issem ximana, għamurru naddu kollox l-sol xrieħa u l-oħrajn. Le, please, tgħidlhom xi daqs jaqgħdu jgħajjuni huma wkoll. U ma tarax, aħna sħabek ta. U ħbieb għalhekk qegħdin biex jgħinuk. Issem ximana hija, ħammorru ngħidu kollox is-sul xrieħa. U għajdilhom b'kollox. Ftehimna? Grazzi ħbieb. Ejja, tlaqna. Mela, witni, ejħan komplu, kon tette jiddinna meta kon zaħra fuq il-ħabiba tijak. Come in! Wasalte! Xġara, ħat panċer waqfit lek il-karotza, eh? U da xħat jgħamil miħek da? Iva, sew, għax ħat panċer u dan mawko en imbidlu u baqġin għamil. Dejtin, jgħu għet tamila ta' spis ma tedi? Jgħu, da' kaw bisna waħ. Għala. Għax jgħet tikdeb ħalu, għajdilom il-verità xġara għalek. Xġara, jgħidinna. Jaw, bħajt għaddej ma xie wahda kink, eh? Għattin kwieta, oh, xie? Gino! Jaw, t-terġat mur fl-offiċċju ta' s-surmast? Li. Mele, kalaq ħalqek. Kompli. Għax sew. Għajja, għallaq għem ġeddu maċċax, għaddum xaxwax, għajja, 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 għax sew jenu ġej l-iskola, sawtuni sew! Aw, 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 min sawtu, min sawtu, min. Kien hemm tliet ġuventù sew b'daqdu mat-tfajla. U tħassawta sew, u mhux naqbes għaliha. Rajtux fih Superman, ne? U kif għajattula sew, jien nexxilha taħwab, u jibbajt hemm sew, u dawuni. Allura qalu li newd. Ha ngħidlek, kellhom naqa raġun ta'? Taħħa tedi, m'intix ta' waħad jien minn trawma. Ija, ma jidirx kemmu wisfar, naħseb daqt jimbara min. Spiru, xin nejdlek għandek il-permess, tfaqqalu streġot tambur ta' wudneħil dak. Għalli fidi xriħa. Kompli.
Mbagħad sew qaluli li mhux santihom il-flus ħajsawtuni u jobgħu xogħol il-kawazza sew. Baxx, x'għamilt tajthom il-flus? Iva se qed bejn nibża. U int qishek pastizz ruħi li rridu jsibu daw ħanurihom. Imma x'idu jagħmel, ma kellux għażlu l-oħru x'jagħmel. Kieku jien! Kieku jien nifqalhom snienhom! You better stay quiet, Han, għax l-aħħar darba kont ħadd laqgħet xeba meta ddgħajt tantani. Mela jien nibża minn xi ħadd! Spiro, wasal il-ħin, faqħelu! Grazzi Lori ħin, ħalli f'idejja! Eh, lo, Pulcinelli, arrangi la xeħi wicċi, xanċam xabili. L-Lesir, l-Lesir, mux arrangi l-tkeller, wafu! Iħara, mela tibza minn someone, dear. Iħaf, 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 spir, ħalli, l-importanti li jgħalaq ħalqu, ħalli. Xen ħalli, ħessa l-permess, ħalli xanċam xabili, ħalli li minnek. Mux jitfajjar, tfajjar, ejja, kalma xkol wahda, ħalli bil-modin. Tibetix raġel, eh? ħalajdlek, twiet, umbat mot wetnaċ, bot bot. Eh, ħal-verni kanna qabel, kik, dak kien iwiet u ma jwettax, eh. Uajma, dem l-istess storja x'kull waħda, għax dan qed iwettaq ħafna ħej, ara veru xempju tal-injoranza Engine. Win ċempju tal-kwa kink. Jimporta? Jimporta? Suppost qed ngħinu lil dajtin, u spiċċajna n-argumentaw bejnietna. Ejja naqra. Mbagħad, meta tajthom il-flus, ħallok titlaq. Le seb, jien eksibt, imma xogħol ta' sawtuni. Babsuk dejtin. Mek mux saw, eh? Ma jistax ikun di tħalli għaddeja, issa naqbad inċempel il-pulizija u nagħmel rapport issa stess. Le, sew, ta' ċempix il-pulizija? Mala le, jaħasra forsi jaqbduhom, għax dak bħal mamlu lilek u l-dik it-tfajla jista' jagħmlu l-ħadd ieħor jibgħu sejrin hekk. Imma ħjalle sew, ħallihom issa ddiet u lil qaluli mhux se jiġu jagħmlu lilek. Dejtin, qed terġa' tikdeb, eh? L-inna mhux hekk qed tinna, għajdilhom il-verità. Ejja, dejtin, għajdilna l-verità, x'ġara. Sew għax qalulek. Wara l-iskol ħeġu jisibunik mantihomx flus, ħajsawtuni. Le, ma ek le, inaċċettabli. Ejja, laħwa, eridu naraw sa nagħmlu biex ngħinu l-dajtin. Ċempelli għaljeni, kien dawk jiġu huma jgħinuk. Ejja, ġino, possibbli? Għandek il-ħin toqgħod tgħid iċ-ċuċati bħalissa. Ejja ħa naraw kif ħa nagħmlu biex nagħtu l-daw in-nies tal-ilma darba l dejjem. Riħa, ħalli fidi xbin. Kaxxa mortali ġu l-karozza. Għadu għallu ma s-sema ħanajdlek. Uwejja, jaħasra spir, ma rridux immorru daqsek estrem, intu għom tal-ima rridu. Firkasin ċempel il-security tijaj u jiddili għom maħħom u għajta. Għabel George Clooney, hej! ċaħta jatli? Ija, ser, għarax tamil taħtra steady. You, shut up. Iva possibli, guys. Ej, ħanajnu ħil-siħibna. Excuse me, Professor Dumbledore. Trid nużaw il-bakketta maġika tijaj u nis-sparixxihom għal-dejjem. Jekk tridi. Tix naqbadlek il-magic wand u ndeffiselek fid-dlam. Tix tiqaf tgħid iċ-ċuċati, please. Eh? Sir, tix noqgħod indoq ilhom u nkantalhom ftit. Forsi ma tafx kif inferraħhom, trid. Joqgħod isfinhom iċ-ċaċċa, trid. Allura dejtin kif kienu hekk Halloween hekk kellhom ġisem? Ma nafx tgħidux, għax imbaxxejt wasi u qgħod jaqlawli. Wija jiena mdorri mbaxxi rasi u jaqlawli. Sir, fil-ġin Muriel, forsi nabbi xi wieħed minnhom. Void, void. Ġokondo, minti ma tgħidx? Le, sir, id-daħlu nixfija, eh? Ma rridx inkwiet. Dejjem hekk int, ma rridx inkwiet. L-ewwel jien, it-tieni jien u l-aħħar jien ukoll. Min jaf kieku kont int fis-sitwazzjoni ta' dejtin x'kont tagħmel, eh? Kien jagħmel taħtu qabel biża kink. U mela le mhux hekk nibqgħu ġin. Jien ma nibża minn xejn. All right, Hulk. Imma minnek jibżu daqs kemm inslajt għall-biża int ħanejdlek kink. U basta qattejt għalija x'qatt ngħid. L-dejt il-merd, għalli għazil għaddi profanajn u mux bħalek. Sowa ti għajdlek ta? Għalli għaskuħat jgħat jiprofajajn, int le, int għat ma tiprofata għamil xejn. Ma, ser, jina għaddi ġettilkom, ma rix tinkwit, għax. Chucky, don't be afraid. We are all in this together. I'm not afraid, Meg. Yes, you are, chicken shit. Mela vera qed tibża ġofondo, għalhekk qed iġġib l-iskużi li ma rix tinkwit. Iva, ser, jien nibża. Sawat la kink qed tibża! Ġokondo, m'għandekx għalfejn tibża, u fuq kollox il-biża mhux xi ħaġa ħażina. Dajtin għandu għalfejn jibża iva! Imma bis-saħħa tagħna, bis-saħħa tagħna l-koll, aħna ħanna ħulek il-biża. Ejwa kink! Għax is-saħħa tagħna l-koll! X'għandha x'taqsam biġieno! Għalaqlu! Kulla dana! Sir, ifhimni waħda. Għax jiena taf kemm ili bil-qedaw biex naħseb pjan għal din is-sitwazzjoni li qed fiha dejtin, eh? Taf kemm ili? Jiena ser għandi moħħi computer, hija ser, moħħi computer.
ersa, ersa, ersa lejla, ersa. U ħadejduna dan il-pjan ġenjali li għandek. Il-professur tedi la dana. Issa la fidi. Ringrazzjakom tal-li ġejtu għaw. Kompli bil-pjan, jek joġba, pros. Mela. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu jiġu ħalli. Guys, do you think we're going to succeed with this plan? Nisperaw, Meg. Forse ma tafx kif. Guys, I hope he ma'amilx froġa. Uwejja le, come on. Kulħadd jaf x'għandu jagħmel, eh? Oh, guys, they're there. They're waiting. Be cool. Aw, sex, fej serin? Mux affarik. Isa ħejdu li parti nkemmita. Smajtax għaltenna mux affarik. Guys, leave us alone, please. Jekk li t-sirwitni. Nifqa. Jekk imess il-lola, xadaq nibdellu jen, ħanajdek. Oser, jekk imess il-meg, inħalħem issa xad nibsa? Zogħi! Marfi kasam mwgħem issa jini, għak ta' tħallel dak, ħallel li, l-ek jini. Jekk jisimaw, l-għollu xan fortu. Għadin tal-pepe l-ahwa, bizzet tinżil li għazir jen ħanna xilu n-neklanda. Guys, if you don't want me to smash Lola's guitar, on your heads, leave us. Din il-rossa mazza, ta? Għala t-tfaqlek il-katara fuq rasek. Rasek li lek. Daħħal il-noklu għax jarawk. Ser, dawk jitqu għedin. Ma nagħmlux mod li jabbew għom mhux. X'inhu? Għażin jekk jabbew għom kik. Ġokondo għom 25 sena biex jabbi kik. Jekk jabbi għandu 25 sena oħra. U għent l-għala jismek, eh? Tħob taqbisu t-għala. Għaj, ma kemm mint vojtu teżor, għare, zoom minnof, zoolu minnof. Mela jgħadu għas-sejda, xħalaq bizliċċinga. Xħantkom għalina? Nothing. Ejja, dajti, nissa l-għat. Ejja, kif tijan għat jgħamil, kif tijan? Ejja, nibza sew, u xħi t-tibza jgħamil korraċ. Hulli, zommu, għantu. Għara minn ġej, sebna tal-ewel. Nisperaw li ġibtilna xi ħaġa issa, eh? Għax taf xi ġrilek, tispiċċa ħażin bħall-ewwel. Ma ġibtilkom xej, qul da tfajli tħalluhom. Ara, di żorro jsalva l-gers. Enti fehmaj jaħdehom u tgħinha l-flus. Le please tagħmilna xej, m'għamilkom xej aħna. Stop being afraid. Ħammur jien għax naħseb dejtin ħajfotti kollox. Ajatoli? Ħalat jibza, chicken. Min nibza? Jien nibza, jien ma nibza minn ħadd. Għajja, mor jekk għandek. Bot, bot, tappa. Għajja, mor, dajt. Ser, qed inħossni qed nistorda naħseb niżel li t-sokkor. Inċemplu l-ambulanza, ser. Mhux qed titċempel, dak qed jigdeb ħa soldu. Tiegħu, għamilt xi froġa ma' wieħed minnhom, eh? Le, ser, mela jien nagħmel il-froġi. Inti ċajta qiegħed inti l-ġenju tal-frejjeġ. Ħassra ma jafx bih Peter u tagħmel xi żewġ tifrejjeġ. Ejja, xamil, ejdinna. Ser, għax dak il-gangster tal-nofs. Tlajt paċe vilu slaħtu 300 euro. U ħatlu tfajla u koll. U qabadna fil-fat. U jekk jarani ma tafxintiwx. Mux hekk. Ma kif dejjem int trid tfotti kollox? Terence, ejja, ejja, murin ta' xed inġom l-inkwiet. Lejja, laħħa ser ħi, għax imwieħed minnhom taf x'ġisem għandu taf kif anqaluni arni tlazzu. Hello, boys, nista' naqdikom f'xi ħaġa li tridu, no problem ħi. Terence salvana! Ara xan, nessa ħi. Ja għawetom ta' fuq xuxin kolla, għawm bomba l-lejla, kim xa sewħana għelaw. Bax,
nħarġu kolla għax problemi kbar ħajkollna. Ma tafx ta' nagħmlu. Mmorru wieħed ħalli nbeżgħu. Ejja, ebdi ntedi. Ejja, tedi ebda. Tinkutax, warajk ħankun. Għallu ħdaċa jimħadu ta' fossi għalla xibba ta' għadin. Muxa li għazina għieku? Ġġara, jgħaw għandaħu u ġiftite? Għadda l-imbroljon, taf kemmili warajk, sibtek fl-axħar. Enta fref il-nofs, ħarif għalek snienek. Bsa ta' mello għedde sirbi, eh? Għala t-messux għalli batek wiċċek fuq ma t-erdej. Ja, għamġi għalli għalli għamora, għetfaqsu għet wieħed. Għajba ta' siħbej, u għamora għem t-tikket t-teġġa għommu għed bit il-bajt. Għatfaqsu għazin. Għajba, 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 Eħna la, naħseb taħu ġidu l-ramlu issawx. Ej, FIFA sejri. Le, ma tmorru mkien. L-ewwel għadtu l-flus, laħadtu l-dajtin. U blemax, smajt kink! Ha, għandha kollox, ħadna n-nis l-oħrajn ukoll. Ejja, tedi, teħi l-flus il-dajt. Le, ser, dak mhux li tom, u wara kollox il-pjan tiegħi kien, u jien irid nitħallas ta' xogħli.